Mill-bidu tas-sena d-dieħla se jingħataw 7 tiem leave mix-xogħol mingħajr telf ta' paga u li se jkunu mħallsa kollha mill-Gvern. Dan tħabbar bħala parti minn set ta' miżuri li ġew mħabbra mis-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Endi Ellul illi għandhom lan li jkomplu jkunu ta' sostenn għal familji fl-aktar mumenti diffiċli ta' ħajjithom meta ġenituri jgħaddu minn episodji ta' korrimenta tqala jew meta ġenitur jitlef wilt minn tiegħu. Ġi spjegat li l-leave se jingħata mhux biss lin-nisa iżda anki lill-partner tagħhom, anki jekk mhux miżewġa. Filwaqt li dan il-leave japplika għal ħaddiema wkoll kemm fis-settur privat u anki pubbliku. Ħaddiema part-time se jitħallsu bi prorata u ħaddiema li jaħdmu għal rashom se jitħallsu skont il-paga medjana li ekwivalenti għad-doppju tal-paga minima nazzjonali. Ġi spjegat ukoll li biex wieħed japplika se jiġi mitlub ċertifikat mediku minn ġinekologu u li m'għandux jinkludi d-dettalji dwar il-każ partikolari jew dwar x'wassal għal din it-telfa. L-istess ċertifikat se japplika għal partner ukoll. Apparti dan il-kopji se jiġu offruti wkoll support psikoloġiku u blaħlas provdut minn Positive Parenting Malta. Intant kif titlob il-liġi min ħaddem għandu jitratta kull każ mod konfidenzjali kif anki jitolbu linji gwida li ġew ippubblikati mill-imsieħba soċjali. Tħabbar ukoll li se jinħoloq bereavement leave speċjali li permezz tiegħu ġenituri li jtilfu lil uliedhom taħt 18-il sena se jingħataw 7 tiem leave ta' xogħol li se jkun imħallas mill-Gvern u allura mingħajr telf ta' paga. Mill-konsultazzjoni legali ħareġ ukoll li ma kienx xieraq illi persuni li tilfu l-wil tagħhom ikunu fl-istess sala ma' dawk li jweldu b'suċċess u allura permezz ta' ħidma konġunta flimkien mal-Ministeru għas-Saħħa fl-Isptar Mater Dei u anki dak ta' Għawdex infettħu l-Early Pregnancy Units fejn dawn il-kopji jistgħu jqattaw il-ħin tagħhom fl-isptar b'dinjità. Is-Segretarju Parlamentari Ellul qal li tali miżuri huma frott ħafna u ħafna ħidma li se jsarfu f'aktar support lil min ikun għaddej minn żmien diffiċli. U żied jgħid li dak imħabbaru xhieda tal-qalb soċjali ta' Gvern Laburista. Din hija l-politika li rridu nibqgħu naraw bħala gvern illi minkejja li dawn il-miżuri ma jolqtux is-soċjetà kollha imma bihom qed ngħinu lil dawk il-familji li jkunu għaddejjin mill-aktar mumenti sensittivi u vulnerabbli ta' ħajjithom. U allura dawn il-pakkett ta' miżuri li ħabbarna llum illi ser jidħol fis-seħħ fl-ewwel ta' Jannar ħajkunu qed jagħmlu differenza kbira fil-ħajja tal dawk il-familji li għaddu minn din l-esperjenza.